B'effett immedjat l-infermiera fl-isptar Mount Carmel qed jirrifjutaw li jżidu sodod fil-wards tagħhom, filwaqt li se jirrifjutaw ukoll aktar pazjenti meta swali ikunu mimlija. L-infermiera u l-ħaddiema li jaħdmu f'dan l-isptar ta' kuljum qed tiffaċċjaw sfidi kbar minħabba nuqqas ta' sodod, kaġun teqelu ta' swali minflok sar tiġdid fihom. Il-President tal-MUMN Paul Paċ sostna li l-Union ilha tisħaq li s-servizzi tal-komunità mentali qatt ma jistgħu jieħdu post l-isptar Mount Carmel. Fil-fatt mhuwiex attrezzat ħtiġijiet tal-popolazzjoni Maltija u hemm ħtiġa kbira ta' swali ġodda fl-istess sptar. Bħalissa il-management ta' dan l-isptar qed jagħmel kull tip ta' pressjoni fuq l-infermiera ta' swali biex iżidu sodod ġodda fi swali. Dan kollu juri nuqqas ta' pjanar u nuqqas ta' rispett għall pazjenti. L-MUMN qalet li mhux se tittollera li l-pazjenti u l-infermiera fl-isptar Mount Carmel ibatu l-konsegwenzi minħabba pjanar ħażin. L-isqarrija tgħid li dan kollu juri biċ-ċar li s-sitwazzjoni sejra lura kuljum. Bil-management tal-isptar Mount Carmel m'għandu l-ħiliet u lanqas l-għarfien dwar kif il-qasam tas-saħħa mentali f'Malta għandu jitmexxa. L-MUMN issostni li mhux se taċċetta li sodod miżjuda għandhom jitqiegħdu fil-kuruturi ta' swali, peress li dan se joħloq sitwazzjoni ulterjuri b'detriment għall pazjenti u l-infermiera. L-isqarrija tgħid li issa wasal iż-żmien li swali li jingħalqu minħabba nuqqas ta' arranġament jinfetħu sabiex l-infermiera u l-pazjenti jkollhom ambjent sigur u isbaħ, totalment kontrarju għal dak li qed jiġri llum fis-swali ta' dan l-isptar.